L-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo sostna li huwa twarrab mill-Partit Nazzjonalista u qalulu li huwa tajjeb biex jiġbor il-flus biss. Huwa qal dan f'diskors li mmarka tmiem tal-kariga tiegħu bħala viċi kap nazzjonalista hekk kif esprima l-uġieħ tiegħu għal mod ta' kif mexa miegħu il-Partit Nazzjonalista. F'diskors quddiem il-kap tiegħu stess u li ħasat mhux ftit lil dawk preżenti, Robert Arrigo kompla jikxef l-intriċċi li kienu qed jeħmew kontrih bit-tmexxija ta' Bernard Grech, partikolarment fl-aħħar kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda. Huwa beda billi qal li twarrab mill-Partit Nazzjonalista. Weġġajt, iva, ħafna. Ukoll. X'ma kontx naf għalfej, u sal-lum ma nafx għalfej, twarrabt jiena wkoll. Fil-fatt elenka diversi stanzi fejn minkejja li kien viċi kap nazzjonalista huwa ngħata l-ġemp tant li fost oħrajn lanqas tħalla jitla fis-sular ta' fuq ta' każin nazzjonalista f'Ħażabbar. Weġġajt iva, għax ma nafx għalfej wara meeting Ħażabbar jiena twaqqaft ma kellix il-permess nitla' fil-first floor tal-PN Ħażabbar. Mario De Giorgio waqqafni. Arrigo żvela wkoll kif relif ta' sliema fl-aħħar kampanja elettorali minkejja li huwa kien fil-kariga numru 2 tal-Partit Nazzjonalista lanqas biss tħalla jpoġġi fuq il-palk sostna kif hemm Vin Bartolo, kunsillier nazzjonalista fil-Mellieħa u wieħed minn dawk qrib ħafna ta' Bernard Grech, qallu biex huwa joqgħod bil-wieqfa isfel. Weġġajt iva. Taf tas-sliema. Waqt il-kampanja elettorali iva. Jiġi hemm Vin Bartolo u jgħid li inti isfel, mhux fuq il-park. U bajt bil-wifqa isfel. Affarijiet li qatt m'għandhom isiru. Never again. Huwa sostna li kienu jgħidulu li kapaċi jiġbor il-flus biss. Jiqbalek dik id-dieqa, dik it-toma qarsa ta' xi ħaġa li inti ħabbejt tant. Kont kapaċi niġbor il-flus biss, jgħiduli. Konferm oħra tal-iskumdità li Arrigo suġġetta li għal Bernard Grech u l-bqija tal-Partit Nazzjonalista kien il-fatt li l-istess partit ħassar id-diskors ta' Arrigo minn fuq is-sit uffiċjali tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt jekk wieħed jażel li jerġa' jsegwi l-Kunsill Ġenerali, isib li x-xandira tintemm ħesrem mal-mument li l-eks viċi kap nazzjonalista jibda jitkellem. Din imbagħad kompli bid-diskors tal-eks Periċi Karaċċone li proprju tkellem wara Robert Arrigo. Intant ftit sigħat wara d-diskors tiegħu għexieren ta' persuni esprimew is-solidarjetà tagħhom għal mod ta' kif ġie trattat Robert Arrigo. Ewlieni fosthom kien id-deputatu l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li fuq il-profil tiegħu fuq Facebook ikkonferma l kollox kemm il-feriti bejn il-fazzjonijiet fid-Dar Ċentrali għadhom fondi u għadhom jiddominaw. Fil-fatt Adrian Delija tenna li huwa ma jistax joqgħod kwiet jekk jisma' b'inġustizzja dan fil-waqt li ma jistax jonqos minn rispett lil Arrigo lilu li naqsu li jagħtulu. Fis-sezzjoni tal-kummenti wkoll huwa sostna li din ma tistax tieqaf hawn u trid tinġar ir-responsabbilta llum qabel għada. Hawn indirizza dan lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Hawnhekk naqdu wkoll għexieren esponenti u attivisti nazzjonalisti li quddiem dak li ġie żvelat minn Robert Arrigo kollha bdew jitolbu għar-riżenja ta' Bernard Grech. Oħrajn tennew is-sodisfazzjon tagħhom li telqu mill-Partit Nazzjonalista quddiem dawn l-intriċċi.